Kien 17 ta' Awwissu tal-2020 meta irċevejt it-telefonata mingħand il-vittma fejn sussekwentament iltqajna u stqar miegħi x'kien ġralu meta kellu bejn 8 u 9 snin. Kont jien illi għarraft lill-pulizija dwar il-każ għall-ewwel darba. Hekk sostna fuq il-pedana tax-xhieda Andrew Azzopardi mis-Safeguarding Commission tal-Knisja f'Malta kif kompla jinstema' l-każ fil-qorti ta' Għawdex ta' Dun Giuseppe Sultana u Dun Giuseppe Cini akkużati b'abbuż sesswali u stupru fuq abbati. Azzopardi sostna illi għal-bidu l-vittma ma rridx jirrapporta l-każ lill-pulizija iżda kien inkwetati li seta' kien qiegħed isir abbuż fuq tfal oħra. Andrew Azzopardi tenna li fit-23 ta' Awwissu bagħat ix-xhieda tal-vittma bil-miktub lill-Isqof ta' Għawdex Mario Grek u lill-Isqof elett Anton Tewma. Azzopardi kompla jispjega li f'Ottubru flimkien mal-pulizija intervistaw lil Dun Giuseppe Sultana fejn dan tal-aħħar xi ħadd illi qatt abbuża lil xi ħadd u insista illi ma jiftakarx lill-vittma. Hekk ukoll Dun Giuseppe Cini li ċad kategorikament l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu fosthom dak ta' stupru. Andrew Azzopardi insista illi fit-19 ta' Jannar wassal huwa stess lill-vittma d-depow tal-Pulizija fil-Furjana sabiex jagħmel rapport uffiċjali brabta mal-każ. Fis-seduta aktar tard ċed ukoll l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fejn spjega li l-ġenituri tal-vittma kienu avviċinaw fix-xhur ta' qabel sabiex jgħin lil-binhom u spjega li f'Awwissu tal-2019 il-vittma stqar miegħu li kien ġie abbużat u aktar tard żvelalu l-ismijiet tal-qassisin. Iżda qatt ma daħlu fid-dettalji tal-abbuż. Monsinjur Tewma saħaq illi ħeġġu jagħmel rapport mal-pulizija iżda iż-żagħżugħ ma rridx. L-Isqof ta' Għawdex insista li ma li laħaq Isqof huwa kompla jappella lill-vittma sabiex jirrapporta l-każ sakemm f'Awwissu stqar li kien lest li jieħu dan il-pass. L-Isqof ta' Għawdex spjega li ż-żewġ qassisin ġew imwaqfa milli jaqdu d-doveri saċerdotali tagħhom bejn Awwissu u Settembru kif kienu għaddejjin l-investigazzjonijiet dwar il-każ min-naħa tal-Kurja. Xed ukoll Dun Duming Sultana wara illi Monsinjur Anton Tewma ħeġġeġ lill-vittma sabiex ikellmu u stqar illi minnu fih kien ta' gwida liż-żagħżugħ sabiex ikellem lil Andrew Azzopardi mis-Safeguarding Commission u saħaq ukoll illi wieħed mill-akkużati kellu xi każijiet fl-Awstralja wkoll iżda insista illi qatt ma ra għajn ħażina minnhom. Is-seduta bdiet tal-ħabta tal-11 ta' filgħodu u fil-bidu l-avukat difensur Angel Formosa illi qed tidher żewġ akkużati oġġezzjonat għall preżenza tal-midja fl-awla għaliex ma tridx li jkun hemm live vlogs. Il-Maġistrat Monika Vella iżda ma laqgħetx din it-talba għal darba darbtejn. Fil-waqt li kemm Dun Giuseppe Sultana kif ukoll Dun Giuseppe Cini qed jiġħedu l-akkużi miġjuba kontrihom, il-qorti saħqet li hemm biżżejjed evidenza sabiex iż-żewġ irġiel jitqiegħdu taħt ta' akkuża. Il-każ mistenni jkompli fit-8 ta' Marzu. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Joseph Busuttil u Dorien Tabone.